17 ta' Awwissu Santa Giovanna dell'Anò, Santa Giovanna tas-Salib, għexet bejn l-1666 u l-1736. Iż-żgħira fost 12 l-aħwa, Giovanna twildet fis-sena 1666. Il-familja tagħha kellha negozju żgħir imma ta' suċċess. Meta omma li kienet armla mietet, ħalliet il-ħanut li kellha fi Franza fidejn binta ta' 25 sena li fih il-ġenituri tagħha kienu jservu l-ikel lill-Pellegrini. Ma kienitx tifla ħażina, imma moħħha kien kif ser tagħmel il-flus u twettaq diversi dnubiet żgħar biex jirnexxilha tagħmel dan. Hija bdiet tiftaħ il-ħanut il-ħadd. Darba kienet tifla devota, immissa ftit kienet tfadlilha mħabba f'qalba. Omma kienet dejjem ġeneruża mat-tallaqba. Giovanna għal kuntrarju kienet tixtri l-ikel ftit qabel il-pranzu biex b'dan il-mod hija setgħet tgħid lit-tallaba li kienu jiġu jħabbtu il-bieb matul il-ġurnata m'għandi xejn x'nagħtikom. Giovanna ma sabitx kuntentizza f'din it-tip ta' ħajja. Darba żammet għandha b'xejn lil mara xieħa li kienet tara il-viżjonijiet. Din ħabritilha li xi darba hi għad tkun ta' għajnuna kbira għal foqra. Giovanna laqgħet din it-tħabbira b'xettiċiżmu, imma iż-żjara ta' din il-mara ħawdet tant lil Giovanna spiritwalment li din marret talbet parir mingħand saċerdot. Għalqet in-negozju il-ħadd u bdiet tagħmel emil ta' penitenza. Meta l-mara xieħa reġgħet ġiet għandha, Giovanna għarfet li l-vokazzjoni tagħha ma kienitx in-negozju, iżda li taqdi lill-foqra. Sa fl-aħħar meta kellha 27 sena, saċerdot twajjeb għena tibda tgħix skont il-fidi u bdiet tixel bil-imħabba u bil-fervur nisrani. Hija mbagħad femet li kellha tagħti flusa lil min jeħtieġ u mhux trekkinhom għal gwadan tagħha personali. Ibdiet tieħu ħsieb il-familji foqra u lill-orfni. Eventwalment għalqet il-ħanut tagħha biex tkun tista' tiddedika aktar ħin għalihom. U għat-38 sena li segwew wara hija kienet aktar tagħti milli tirċievi. Hi tat l-aqwa libsa li kellha u Alla ħallasa b'esperjenza spiritwali li damet 3 ijiem li fiha rat minn qabel il-kongregazzjoni tagħha. In-nies kienu jsejħu lid-dar tagħha mimlija orfni dar tal-Providenza li setgħet tilqa' fiha 300 marit. Hija ikkonvinċiet nisa oħra biex jgħinu f'din il-ħidma. Giovanna għexet ħajja ta' sagrifiċċju u kienet tipprattika l-penitenza. Meta iltaqa' magħha San Luigi de Montfort, għall-ewwel ħaseb li kienet ħarxa magħha nifisha minħabba li kienet superva, imma mbagħad irrealizza li qalba kienet mimlija mħabba għal Alla u Alla kompli f'dak li bdejt, l-Ispirtu t'Alla jinsab miegħek, obdi kull ma jgħidlek u tibża xejn. Giovanna mietet fil-paċi fi 17 ta' Awwissu tas-sena 1736 fl-età ta' 70 sena. In-nies ta' pajjiża qalu: dik in-negozjanta ċkejkna għamlet aktar ġid lil foqra ta' pajjiżna mill-kunsillira kollha f'daqqa tal-pajjiż. X'mara dik u x'persuna qaddisa. Iġiet iddikjarata beata mill-Papa Piju XII fis-sena 1947, l-istess sena meta San Luigi de Montfort kien iddikjarat qaddis. Ġiet ikkanonizzata fil-31 ta' Ottubru tas-sena 1982 mill-qaddis Papa Giovanni Paolo II u hija l-fundatriċi tas-Sorijiet ta' Sant'Anna tal-Providenza ta' Sajmur li jieħdu ħsieb il-fqar, il-morda u dawk li ħadd ma jagħti kasu.
jgħidu li bil-flus tagħmel triq fil-baħar u li bla flus la tanna u lanqas dbus. Imma jgħidu wkoll li ħdejn il-paċi u l-kuntentizza tal-qalb ma joqgħod xejn. Nistgħu ngħidu li l-flus huma kollox, jew li min għandu l-flus u l-aktar bniedem kuntent u li ma jonqsu xejn. Kristu jwissina f'Mattew kapitlu 16 vers 26. X'ikun jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ruħu. Il-paċi u s-serħan tal-moħħ u l-qalb li jiġu biss minn Alla huma b'xejn. Madankollu biex wieħed jakkwisthom ma jridx ikollu qalbu mimlija b'xi ħaġa oħra li m'għandha l-ebda valur etern bħal flus. Imma kif nistgħu ngħaddu mingħajr flus? Le, ma nistgħux tassew, imma nistgħu ma nkunux reba għal flus, tant li nissakrifikaw lilna nfusna u ġili anki lill-eżiż tagħna. Kemm inċaħdu lit-tfal mill-attenzjoni meħtieġa li jkollhom bżonn fit-tfulithom fisem il-bżonn li naqalgħu il-flus. Kemm nittraskuraw ġili anki lill-membri l-oħra tal-familja bħal żwiġijietna u forsi l-ġenituri tagħna anzjani jew morda. U x'ngħidu għad-drabi meta jkollha taqbeż barra l-quddisa tal-ħadd jew ħu l-ħin tat-talb għax minħabba x-xogħol ma nsibux ċans għalihom u wara nkunu għajjin wisq. Kemm hu sewwa mela li wieħed jgħix bil-moderazzjoni u bl-għaqal f'kollox u mbagħad jiddependi fuq il-providenza divina għal dak li jkollu bżonn tassew. Fil-fatt, Ġesu jgħidilna li missierna tas-sema jaf x'neħtieġu. Mattew kapitlu 6 vers 33. U wkoll f'Mattew kapitlu 6 vers 26 insibu: ħarsu lejla safar tas-sema, la jiżraw u lanqas jaħsdu u lanqas igezzu fl-imħażen u madankollu missierkom li hu fis-smawiet jitmagħhom, intom ma tiswewx aktar minnhom. U f'Ġagbu kapitlu 1 vers 17 insibu: kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema, jinżel mingħand il-missier. Mela ejjew ma nħallux lix-xitan iqarraq bina jamina bix-xenxilli tal-flus biex imbagħad jitilfinna ruħna. Jgħaddi żmien u aktar ma nikbru aktar nirrealizzaw li l-flus mhux kollox u li m'għandniex ninvestu wisq fil-ħajja ta' hawn għax hemm oħra tistennina. Il-kwalità tal-ħajja li jmiss mhux talli ma tiddependix minn kemm jirnexxielna nakkwistaw u naqalgħu ġid materjali f'din id-dinja, talli għal kuntrarju huwa dak li nkunu tajna lil ħaddieħor dan u dan biss nieħdu magħna fl-eternità u fuq dan se nieħdu l-ħlas. Nistgħu ngħidu għalhekk li malli Ġovanna ingħatat il-grazzja li taraf kemm kienet żbaljata fil-fema tagħha fejn jidħlu l-flus, hija bdiet issib il-ferħ tagħha fl-idejn lil ħuta fil-bżonn. Waw niftakru fi kliem il-Mulej Ġesu li qal: min jagħti u aktar ħieni minn min jieħu. U Kristu ikompli jgħidilna: tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja, iżda ġemmaw għalikom teżori fis-sema, għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Mattew kapitlu 6 versi minn 19 sa 21. U hekk is-suk tat-tagħmel Ġovanna u dan mela tassew lil qalba li issa kienet infawra bl-imħabba t'Alla. F'dan naraw kemm hu tassew minnu dak li stqar Sant Wistin meta sab lil Alla f'ħajtu wara ħafna snin jgħix fil-fruqa. Int għamiltna għalik o Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Talba. Bl-interċessjoni tiegħek, għażiża negozjanta ċkejkna tas-sema, għamel li aħna narfu impoġġu il-valur tal-flus bħala dak li hu, dak li jenna ngħaddu hawn f'din l-art
u ngħinu lil dawk li huma nieqsa mill-ħtiġijiet tal-ħajja. Jalla fuq l-eżempju sabiħ tiegħek qalbna tkun dejjem iżjed miftuħa u mimlija mudrija lejn ħutna il-bnedmin. Amen.